se tkun festa qabel iż-żmien il-ħadd niltaqgħu taqali u mbagħad wara strada rjali. Dan huwa l-kliem fuq Fombosta partikolarment fil-Ħamrun hekk kif ninsabu ftit sigħat il-bogħod mill-klabb ta' Ħamrun Spartans jiġi uffiċjalment iddikjarat rebbieħ tal-Kampjonat tal-Futbol Malti. Is-sibt 22 ta' April Ħamrun Spartans ser ikunu qed jilagħbu l-aħħar logħba tagħhom ta' dan l-istaġun kontra Gudel United bil-preżentazzjoni tat-trofew taċ-Champions għall-istaġun 2022-2023 issir eżattament ma' tmiem il-partita. Eżattament wara ċelebrazzjonijiet ikomplu fi strada rjali fejn tul il-jiem tal-ħamis u l-ġimgħa skattaw preparazzjonijiet estensivi li ser jassiguraw ordni u gost. Tkellimna ma' sindku tal-Ħamrun Christian Sammut li spjegana l-programm ta' attivitajiet li hemm ippreparata s-sibt. L-attività ħatibda fis-sija fil-Ground Nazzjonali ta' Qali fejn hekk ħajkun hemm mużika fejn ukoll ħajkonna diski mill-antik, diski mill-lum, ħajkonna xi ħaġa speċjali hemmhekk ukoll anke fil-half time tal-logħba biex imbagħad wara l-logħba wara nieħdu t-tazza jinżel kulħadd hawnhekk fit-Triq Kbira San Giuseppe. Fit-Triq Kbira San Giuseppe ħajibda għal-ħabta tas-sitta fej kif ġisa semmejt ħajkonna l-karrijiet li ħajibdew niżdin wieħed wara l-ieħor nagħtu qudiem il-każini li għandna tal-banet hawnhekk qudiem laqdiet tas-soċjetajiet ukollha, ġifieri nagħmlu l-preżenza tagħna ma' kull imkien fit-Triq Kbira San Giuseppe u mbagħad nibqgħu sejrin qudiem il-klabb ta' Ħamrun Spartans. Hawnhekk Sammuttenna li se jkun hemm stage ippreparat bi programm imżewwa. Qed nistennew li għall-istage naslu għal-ħabta tal-10 fejn ukoll ħajkun hemm diversi kantanti popolari, DJs popolari, anke bands popolari, ġifieri ħajkun hawn atmosfera għal kulħadd, atmosfera ta' familja, atmosfera ta' festa, ta' briju, kif nafu nagħmlu aħna l-Ħamruniżi. Sammuttenna wkoll l-importanza tal-ippjanar qabel persuni jiffrekwentaw l-inħawi qrib il-Ħamrun e kif minħabba ċelebrazzjonijiet ser jingħalqu numru ta' toroq favur aktar sigurtà. Minn għada it-Triq Kbira San Giuseppe kollha ħad tkun magħluqa. Ġifieri nevitaw in-nies milli jgħaddu minn Triq Kbira San Giuseppe, ħajkollna parkeġġi ġol iskel miftuħa li nħeġġeġ in-nies biex jipparkew hemmhekk mal-ewwel. Dawn il-parkeġġi se jkunu fl-iskejjel ta' Marja Assunta u Marja Reġina. Intant l-istazzjon 1 ser ikun qed ixandar b'mod dirett mill-Ħamrun stess mis-sitta l quddiem hekk kif mistennija ċelebrazzjonijiet kbar mill-partitari, diriġenti u plejers tal-istess Ħamrun. Dan waqt programm speċjali tal-argument imħejji apposta. Matul dan il-programm u xandira speċjali fil-waqt li ser tixxandar l-atmosfera festiva mit-torq tal-Ħamrun ser ikunu qegħdin jagħtu r-reazzjoni tagħhom għal dan is-suċċess daw kollha li b'xi mod kienu involuti biex intlaħaq dan it-tragward fosthom il-President tal-klabb flimkien mal-Kumitat kollu ta' Ħamrun, il-plejers u l-istaff tekniku, il-klabb tas-supporters u ferrat oħra fih dan l-istess klabb.